L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika l-NAO stabbilixxa li kważi kull applikazzjoni deċiża mill-Konsolat Malti fl-Alġerija ġiet deċiża f'inqas mill-minimu ta' 15-il jum kif stipulat fil-kodiċi tal-viżas. Dan apparti li ma kien hemm l-ebda viżibilità fuq il-proċess li lin mill-punt meta l-konslu iddeċida li joħroġ jew jirrifjuta viża fejn jidħol l-involviment ta' terzi. Dan in-nuqqas ta' viżibilità żied ir-riskju ta' għerq u xekkel lill-NAO milli jistabbilixxi jekk il-ħruġ ta' viżas kienx imtawwal intenzjonalment sabiex jinġabru ħlasijiet illeċiti biex jitħaffu. Dan joħroġ minn investigazzjoni li saret mill-NAO fuq talba tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi biex l-Awditur Ġenerali jinvestiga l-ħruġ ta' viżas mill-Konsolat Malti fl-Alġerija. Meta qamu l-allegazzjonijiet lura fl-2015, il-Prim Ministru Joseph Muscat kien warrab dawn l-akkużi u qal li m'għandu l-ebda tħassib dwar il-ħruġ tal-viżas għall-Alġerini. Dan huwa dak li kien qal Joseph Muscat fis-seduta parlamentari ta' 28 ta' Ottubru tal-2015. U ħafna drabi l-allegazzjoni jsiru minn persuni li ma jkunux ħadu il-viża għax jgħidu mhux sewwa li ma ngħatajtx viża u bil-fors biex tingħata l-viża hemm xi ħaġa jew oħra. Iżda issa l-fatti juru mod ieħor, hekk kif l-investigazzjoni tal-Awditur Ġenerali sabet li kważi fil-każi kollha 99.5% il-Konsolat Malti ma mexiex mal-prassi. Ir-rapport tal-investigazzjoni tal-NAO stabbilixxa wkoll li r-rekwiżiti meqjusa sodisfaċenti għal ħatra ta' rappreżentant kummerċjali setgħu kienu inadegwati fl-għażla ta' konslu, fost oħrajn hekk kif dan kellu impedimenti fil-lingwa. Dan apparti li l-post minn fejn kien jopera l-konsolat iffaċilita l-inċidenza tal-allegazzjonijiet u diffikultajiet li ltaqgħu magħhom applikanti prospettivi meta ppruvaw jiskedaw appuntamenti mal-fornitur estern għas-servizzi tal-konsolat, il-VFS. Jissemma wkoll nuqqasijiet fil-proċess ta' qarbiel attribwiti mill-konslu għal nuqqas ta' riżorsi irriżultaw f'sistema ta' verifika ta' applikanti inqas rigoruża minn dik mistennija u li kien hemm ġestjoni fqira tal-kuntratt mal-VFS mill-konsulat b'diversi obbligi kuntrattwali mhux osservati min-naħa tal-kuntrattur iżda mingħajr konsegwenza.